L-Adira mhix biss l-ewwel riserva naturali ta' Malta, iżda hija wkoll l-ewwel riserva li ospitat l-ewwel post tal-osservazzjoni tal-asafar. Dan il-post, magħruf bħala Birdwatching Hide, kien imbena fl-1981 grazzi għal donazzjoni ġenerużi mir-Renju Unit. Għal aktar minn 40 sena, il-Hide, permezz ta' twieq iżgħar li kellha, baqgħet isservi lil eluf ta' viżitaturi li kienu jmorru biex igawdu r-riserva naturali. Madankollu żieda fin-numru ta' viżitaturi fissret li l-post li ma setax jakkomoda aktar minn 10 persuni f'daqqa beda jkun problema. Barra minn hekk ma kienx faċilment aċċessibbli għal kulħadd. Għalhekk saru pjanijiet biex il-post jiġi sostitwit b'bini ġdid kemm xejn akbar li jilqa' aktar viżitaturi u jkun aċċessibbli għal kulħadd. Is-sostenibilità kienet priorità ewlenija u l-materjali kollha mill-post l-antik reġgħu intużaw fil-bini tal-Hide il-ġdida. Il-bricks użati kienu magħmulin minn materjali riċiklati u ġie integrat ukoll ġnien fuq is-saqaf ta' dan il-post il-ġdid. Il-pajsaġġ kien parti essenzjali mill-proġett bilan li maż-żmien il-Hide il-ġdida tkun kompletament integrata mal-ambjent. Din il-Hide il-ġdida ntlaqet tajjeb ħafna mill-viżitaturi tagħna u qed nistennew bil-ħerqa l-passa tar-rebbija biex ingawdu l-ispeċi differenti ta' safar li jinslu fir-riserva. Dan il-proġett seta' jsir grazzi għal kontribut finanzjarju taħt il-miżura 4.4 appoġġ għall-investimenti mhux produttivi taħt il-programm ta' żvilupp rurali. Ir-Riserva Naturali tal-Adira hija mmexxija minn BirdLife Malta bl-appoġġ ta' Ambjent Malta u tal-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi.